Il-Gvern flimkien mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Infermiera u l-Qwiebel għaddejjin f'kampanja tingaġġ tinfermiera hekk kif id-domanda qed tkompli tikber, tant li hemm bżonn madwar 400 infermier ġdid. Dan għaliex qed tikber id-domanda fis-servizzi offruti tas-saħħa, kif ukoll minħabba investiment ġdid imħabbar ewlenija fosthom ir-ristrutturar fl-Isptar ta' San Luqa kif ukoll swali ġodda fl-Isptar Mater Dei. Dawn id-dettalji żvelhom il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-dawl li nhar il-ħamis jitfakkar il-Jum Internazzjonali tal-Infermiera. Marja Kutajjar, President tal-MUMN, tkellmet ukoll dwar il-ħtieġa ta' aktar infermiera biex is-servizz tas-saħħa jkompli jitjieb. Bażikament in-nazzjon għandu bżonn nurses anke biex nilħqu mad-domandi tas-servizzi li qegħdin jiftħu, ġifieri id-domandi jiftħu il għaliex ikun hemm bżonn għan-nazzjon Malti. Bażikament bħala professjoni, din barra li hija professjoni hija karriera huma vokazzjoni. Ġifieri barra li għandek bżonn l-akkademja, min ħajidħol fiha l-professjoni, irid ikun jaf x'toffri l-professjoni li trid tkun mal-marit 24 siegħa. Dan għalkemm pajjiżna ra żieda fl-ammont ta' infermiera fejn minn 2700 infermier fl-2012 is-sena li għaddiet kien hemm 3150 infermier. Il-Ministru Chris Fearn qal li din is-sena mistennija jiggradwaw 160 infermier mill-Università ta' Malta, filwaqt li rrefera għal kors ta' diploma offrut mill-MCAST li qed jattira interess kbir fost iż-żgħażagħ li jħarsu biex jibnu karriera fl-infermerija.